Għaldar buħra għedin nerġaw nintaqaw fl-imkien, dan il-program ġesu jena nafta fik. Nilqaw kon fostna, u mal-ewel immorru anke għal-Vangelo, il-Vangelo tal-ħadd. Fl-isem tal-Missier, u tal-Eben, u tal-Ispirtu Santu, amen, tolbuk mulejsa biex titfa l-barka tijak. Fuqna l-kol, dik il-barka, li tant tixtira. Titfa' grazzi fuq kull wieħed u waħda minna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebruż jitolbu bil-ħerqa. Inxteħed arkub tejh u diemu qallu. Jekk trid tista' tfajjani. Imqanqal mill-ħniena Ġesu mett jiedu fuqu, messu u qallu irrid kun imnattaf. U minnu fih il-lebra marritlu ġismu ndaf u widbu bisħieħ. Batu malajru qallu qis li ma tgħidxejn lil ħadd. Iżda mur, uri ruħek lill-qassis u għamel offerta l-fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun il-omm ta' xhieda. Iżda dak, meta telaq, beda jxandar ma' kull mkien u jxerret l-aħbar. Hekk li Ġesu febda belt ma' seta' iżjed jidħol bid-dier. Imma kien jibqa' barra fil-kampanja. U kienu jmorru ħdejh nies minn kullhom kien. Il-kelma tal-mulej tifħin lilek. Sejrin naraw klib żgħir ta' video fuq dan il-Vangelo. Insegwuh flimkien. With a growing number of disciples, Jesus moves from town to town, teaching about God's kingdom. And working miracles. Jesus is a savior to some. But a potential threat to Rome. Ġesu jsejjaħ u jagħti din il-grazzja kbira ta' fejqan lill-bniedem. Lebruż. Imma nixtieq nibda billi nagħmel mistoqsija lilkom. Ġieli tlabt u ma qalajtx. Kif tħossak? Darba smajt waħda qalet. Tant ili nitlob u Ġesu ma semanix. Oqbad il-kulċifiss. Ma kelli xi kulċifiss kbir bħal manna wara. U tfajtu fil-kexxun. U għedlu x ma tix tismani, mela oqgħod hemm, laqas irid nagħti każek. X'jiġri? Meta nitolbu? Ġieli ngħidu lil Ġesu ngħidlu jew lalla. Mela ma tix tismani, mela trux. Mela sejqiet ngħidlek? Imma kemm il-darba jiġri.
לטל פטענה. מייקון שטייב. יקון הזין. תהיד לשינתי תהיד פעדה ללילה. מלאין הניסטה נטלוב, מפוק לעת נפרובה נעמל, מין כל לא שהוא נטלוב, הוא נטלוב הזין. סנג'ג בו, יקלם נצ'ר. פועדה מלטרתיה. תטלוב ומתעלש. אש תטלוב. חזין. דן אל לברוס, דן אל בנייתם, ילם נחפנן ככפנדק תטלוב. אש בשניטל מוניטול, בו תטלם. מי שעג'ה אוטומטיקה, מאנט לי אינטי תהית אסמה, ינען אבדן תטלוב. תטלם תטלוב. על כל חד שחרה. תתעלם מסוג אל-קרוצה, תתעלם תומה, תתעלם תלאב אל-פוטבול, תתעלם. ותלפו כל, תריט תתעלם. רסא לי ג'סו. אנא נפו לי, אלא ברוס מסתה שעזר יניס. אנסי סופוסט ייט. li huwa mġiddem imġiddem biex in-nies kollha jersqu l-bogħod minnu. Imma dan fiduċja sjar resaq lej Ġesu. Resaq leħ. Jitlob bil-ħerqa, l-Evanġelista jgħidilna bil-ħerqa. Mhux b'nofs qalb. Bil-ħerqa. Dik id-determinazzjoni. Dik il-fidi, dik il-ħarqa. Nizzel għal-kub teħ. Raw il-ġest. Jinżel għal-kub teħ. Jina ġilin kun etnu u sem fxie u d-dis. U tafu xnejt fil-momenti tal-konsagrazzjoni. Ġilin ejt. Ja laqas persuna ma tinżara kubteħ. Laqas persuna u tim ġessu. Et nirġu naddu min di l-atmosfera, min dan il-sagrifiċju ta' ġessu. Ma ninżimx għal kubteħja. Dan il-Lebrus min jaf xi sforzi kbar. Min jaf sweġat. Jinżel għal kubteħ. Et tindunaw ma l-ewel li din it-talba ta' dan il-bniedem. Hija talba li verament qed jagħmilha bil-qalb. Maquda mal-ġesti, jaf x'inhu jagħmel, irid verament. Li t-talba tiegħu tinstama'. Min jaf kemm il-darba l-antik kienu jgħidu l-għajta hija nofs il-bejgħ qed ngħidha tajjeb. Li tkun taf tgħajjad. Illum ma tantx jgħidu. Imma kulħadd jara kif jagħmel biex jippreżenta l-prodott tiegħu. Kulħadd jara kif jagħmel biex iwassal it-talba tiegħu ħadd jistema'. Biex kulħadd jemmenha. U allura t-talba li għandi nagħmel jien lil Ġesu m'għandix kun verament bil-qalb determinazzjoni. Imma mbagħad ikompli dan il-bniedem li Bruce ikompli jesprimi ħaġa interessanti ħafna. Jekk trid tista' tfejjaqni. Tafu x'inhu jgħid? Qed jgħidu mhu lej Ġesu. Int għandek il-qawwa li tagħmel kollox. Int għandek il-qawwa jekk trid. Neħili din il-Marta. Kenna bżon naħna bħalissa fl-imkien nitolbu dil-ħerqa biex inneħħi dil-pandemija. Ma fejn huma daw in-nies? Li qegħdin jersqu leħ, jinżlu għarkub teħu jitolbuh lejlu nar biex jisma' din it-talba. Fejn huma daw in-nies? Jekk trid tista' tfejjaqni. U hawnhekk nixtieq nagħmel differenza żgħira ippruvaw segwuni ftit għaliex mhux faċli dak li se jerniet.
انت تستاي كلوك ديك الشوقة ليت فيها الشوقة لنفيق فدو جاسيها في جسو اتنافتا في ديخ ديك الشوقة لين اتنا ملا بلمخبا اتنافتا في ديخ يكو تجي تاليا في ديك ديك الشوقة لين اتنا ملا بملتا قدامو ديك الطالبة فيرامنت جسو يسمح واو ريتكم نقضوها تنتي يك نبرتندي نبرتندي اللي جسو عندو يفيقني نبرتندي للمرا ما عنديش تموت نبرتندي لي الله عندو يبشي راسو قال داك لين اتنيت متى نبرتندي في التالب اتخرج السوبرفيا تياي والقبورية تياي عش اتني بريتندي بدريت داك لين اتني تلوبني يهدو امك جسو ادور وجهو وعليك ينا سميت في البدو نستون كونو قديم نطلبو هزين لم خفنا فريد داك اللي سميت يستوى يكونش ديك الهجة يستوى بيس يكون بيس الفوم اللي ينا اتنيت يما مش اتنم من فيها يستوى ينا فرامنت ان ان على القلب تجسو وات يدنا الفانجيلو ام ان على ملخنينا جسو وديم ديك التالبة سنشيرة قديم ديك الفدوشة اللي عنده صحيحة في جسو يك تريد تستطفيقني فيلك اتنا فدا فيلك لما ناف لي انتي عندك القوة لي انتي تستطفيقني تسألو قلبو الجسو داك هو التالب التالب هو التالب فين انتي تسرق قلب جسو كون هالليل طيب مون تايف شنيت اسألو قلبو الجسو يطلبو بديك الشوقة يطلبو بديك الديترميناسيوني يطلبو بديك الفيديوجيا اللي تخلي في ديخ نفتاك مولاي نفتاك المهم ديك اللينيا اللي هي كي نقبزا ونبرتندي نبرتندي لي مانديش نمرات نبرتندي كل شي جيني طيب نبرتندي لي على يريد يسمعني جي لي سمعين انك نيس الله هاد لي للبنتي الله هاد لك البنتك الله ما يخل خات الله تلخيي مش تلميتين متاينا نبدا نسبريمي دين التيب تحسبيت فوق الله في السلينة اتني بريتندي يريد لفريد بتريت لا ديك التالبة مي جايب لي مهبة ما جايب لي قبورية وبالسوبرفيا اما متى انت تطلبو ديك الشوقة ديك الفيدوشيا تعرفو شامل مدن الراجل مش تالي فيقو كوني منادة في قلو يك الفيقان ودأسك لي انتي تتنادري جرام بني دم صحيح كومبلتامنت نادفو من داك كلو تبارا ومن داك كلو تجوا كون منادة اللوم المستقسياتي هي وقت لكريستين سيرة تلخا متى تلابت وما قلايت شتيت شت كيف خسيتك كيف خسيتك اتنا من المستقسية
Timizda xej ekkil il-realtà tal-ħajja tagħna. Ħafna minna għataw qalba. Ma baqgħux jitolbu. Ma baqgħux imorru l-knisja. Għax jgħidu dak kollu għalxejn. Għalxejn. Għalxejn jekk titlob ħażin. Imma jien nixtieq nħaġġixkom illum. Ħalli l-kull kemm aħna nitalmu verament nitolbu. Dik il-fiduċja sħiħa f'idejn Ġesu. Ċempluna neħdu pjaċir edin nitkellmu llum fuq da s-suġġett tat-talb, mhux speċjali anke f'dan iż-żmien li aħna qegħdin ngħixu. Tinsewx li baxxu is-set tat-television. Jekk ikun hemm xi ħadd ma jismanix minħabba nkunu rridu nieħdu telefonati l-oħrajn, għalhom ma nkunux nistgħu nikkomunikaw. Baxxi is-set tat-television, aqbad it-telefon tqox tħares lej it-television u kellimna bit-telefon. Għalli bħek nkunu nistgħu nikkomunikaw flimkien. Mami qegħdin nitkellmu? Hello father. Ejdinna. Kemm nuqgħod faċin niġibak. Ejdinna. Tant ħobni l-mulejt anke biex ħrajtek. Blaħsib. Allura l-father bad il-messaġġ għall-numrad ukoll tam, qatta narak mena. Jiena meta nitlob ma naqlax. Taf nagħmlu l-mulej? Ejli. Meta aqla l-ingrazz meta tkun komdu inti. Inti taf meta għandek għandi nkun komdu jowla, mhux jiena. U naħalli f'idejn il-mulej. Jien qatt ma nirrabja, dejjem naħalli fidih. Proset. Nagħmlu mulej, nħalli fidih qabel inti. Proset. Verament, Tony, jiena naħseb li tlabtu biex itik mara għal-qalbek veru. Jiena taf tlabtu, għatlu kuna taġi ma kraw t-fadi n-seġi s-bu. Għatlu l-għani d-mijaw. Ul-mule għal-axin il-talbom. L-għani mijaw. Li tani l-mara li għandi. Muxek. Najdu pa. Tajt li mara mistansi bħala. Vera. Najdu inti u l-mara tijet nintrobuni. Prost. Kemm naħdu pjaċir nisimgħuk, Ton, u verament dak li inti qed tgħidilna temnu u tgħixu, meta trid inti. Tieni dil-grazzja jekk hija ta' ġid għalija, dik hija l-attitudni li għandu jkollna fit-talb. Ħana fdaw fidejk. Jien ukoll ingrazzja l-bambin, ħaġa waħda. Proset. Anke jekk ikun xi ngħidu, naħallu fidejn il-mulej, u mulej dejjem ħafilna. Proset. Tad mi san sebħala. Kun imbirek. Grazzi ħafna. Tun. Jien minix għasis per għambik għek uħol. Mela li, kol kem maħna imbirku. Ċan jieb, u burek il-flora wahda lija. Kun imbirek. Bye. Grazzi. Kanna telefonata uħra. Ċemplunna, tuqdux tiddej u ċemplunna. U tiddej u xtejdunna li akademi momenti diffiċli, għalla ma semakomx. Tibza aħna qegħdin hawnhekk biex ngħinu xuxin. Mami qegħdin nitkellmu? Alla, u se xorta mill-Belt Valletta. Ejdinna. Mela l-mistoqsija, da jekk kellhom ma jisimgħux x'tajt. Ejja. Jien ngħid kif qatt inti, jew trab ħażin, jew inkella, alla ma rridx itjieri dik il-gratta, mhux biex ma rridx itjieri, għax jaf li biex ta' ġiet għalija. Proset. Għax alla ħajdini grazza. L-tlab ħajdini oħra. U tlab ħażinek. Ħajdini oħra ħajar. Eħe. U l-meta għalla jismaj għalla bżor, mux għalli nabiz, imma l-ġed taħat taħur u kol. Proset. Issa t-tab, jek ma jkunx fidi qawwija u ferma u bum il-tasfiħa ma jiswiex. Kemm qed tgħidilna? Tiddejn kulhom li ħafna fit-tad. Vera. Għax qed tikkob qed turi. Li għandek bżonnu, kieku mhux ħadd jitolbu. Vera. Tifhem, jiġifieri.
it-talba tal-lum li dejjem jismagħha Ġesù. Għalhekk importanti kemm għandna bżonn inkunu ħafna umli fit-talb. Sa Kristu ma taraf l-aħħar mill-passjoni, allura jekk jista' jkun bjat il-kaċċa, ma mhux l-irritjiet li trid ikun magħmul. Importanti aħna li dejjem naċċettaw ir-rida tagħna, jekk tifejjaqni fejjaqni, jekk ma jfejjaqniex, segnali mhux taġir għalija. Aqta li kurzita, min fejn ħadtu dak taliment? Ikkont fil-mużew. Għalek, tidher dak it-talim sota x'illum. Illum ma tantx għadek tisimgħu dan it-tip ta' talim. Imma dak it-talim sot ta' Don Ġorġ. Dak jibqa'. U xerduh, u xerduh, għax dan it-talim xi kultant qed inpoġġuh ftit fuq l-iskaffa. U jkun għandna bżonn nerġgħu noħorġuh u ngħiduh lin-nies. Għax dawn huma qaddisin, Don Ġorġ qaddis. Kien jaf x'inhu jgħid. Kien jaf x'inhu jgħid. Grazzi ħafna kemm għadna pjaċir nisimgħu kilmu lej birke. Grazzi. Grazzi. It-talim, it-talim mhux taf xejn Don Ġorġ kien jafas ħafna anke fuq it-talim. Nistgħu ngħaddu ma' din it-telefonata, ma' mi qegħdin nitkellmu. Jiena Father Grace Jenkins. Ejdinna Grace, ejdinna Grace. Ħana għajdek Father, jiena s-sittax minn dejja minn hobbu. U mhux dejja jiġi kif Ċekku. Però jiena qatt ma nispont ta' Dubajja lej jismu lej, jiġi ma jgħid. Anke per eżempju s-sittax ma' nies. Jiena l-ewwel bejdi mitli. Allura jiena meta kompleta, kien hemm mother oħra bil-babies u jidħlu jaraw mhux hemm oħra. Min jaf kif ħassejtek, veru, qed tħossok ħafna hija weġġa kbira, veru. U jiena bidejja vojta. Bidejk vojta. Nies tistejjuli għax kien ikun l-inkubatur. U jiena bżonn ngħid li t-tifel Marie, mit-tifel, t-tifel mhux qed joġobni, u mbagħad jitqgħad li hu rajt għax kien Ingliżi. Mbazzi, l-għada ġabit li jgħid il-professu u li kmini jarani, għetlu għalli ġamur, għetlu mux sejmu l-kmini, għalli mux kull ħatta li s-semu, għetlu marit, il-ġifiri, imma mbazz, kena l-għadu s-sejt l-għuk, għaskandu bżor s-sejtu s-rizmen. Il-għada s-sejt mar-mammer bieħ bil-ambulant. U jiena nistenna minn jiġi li xoqol ġidda. Ejdi fejdi. Wara dak iż-żmien kollu nimmaġina ħda l-bejbi li kemm moħelu u xi pjeċir u kemm moħla l-ewwel bejbi. Imma xorta li bani tlok jiena. Xorta. U ma ħadtix kontra Alla, ma ħadtix kontrih. Le ħadek, qatt ma noħod dakom. Anzi, jiena meta kont noħod nitħaddet ma' nies, iwa kieħed, iwa, nejdilhom li qed ikun ġew qatt subajna lej il-mulej. Dawruq lejkom, ejmu bitna. Kem ħadna pjaċir nisimgħu Grace naf li inti mitantuk il-ħabel tkompli għaddejja, imma għandna problema aħna Grace, għaliex għandna ħafna nies qegħdin jistennew. Ta' nirringrazzjawk u sellina ħafna Lorraine u għat-tifel. Tajjeb u għan-neputijiet. Tajjeb, kun imbirka. Bless. Mhumi qegħdin nitkellmu? Sellimni Father Toledo. Għajta, l-lum semmejnik edna Matthew edna ma nisimaw leħnu, veru? Edna Matthew nkunu għedin nistennew, edna Matthew. Dawa ħadra sellim lilek il-Pawlu u l-Sinjora tijaw. Marija, Marija. Marija. Skużani ma konċ għaw għedin segwika ma konna għandu sposti kemmina kem Nadja. Prosit. Konna għandu sposti ma nifil-ħuċ, t-nen jahna. Alright, alright. Imma l-lum għadek suġġetna għajn inniġes li kullħat. Inniġes daq xej veru. Jien meta nitlob ma nipretendix li jgħinni dak il-ħin. Imma l-mulej jgħinna għala volja kultant nedu kontra tiegħu. U aħna żgħar aħna għalfejn iktar nitolbu, imma meta nitolbu ma nippretendux naqgħa naqraw dak il-ħin stess. Huwa għax xi kultant naqalgħu għax jista' jkun ma tkunx ta' ġitalina, veru? Jiġifieri titħalli fidejk. Aħna żgħar nippretendu li għax nitolbu issa nippretendu li Kristu ħajna issa. U dak il-mod kif qed tgħid inti meta nitolbu b'dan il-mod kif qed nippretendi, it-talba tagħna hija aħna stess qegħdin inwaqfuha.
it-talba stess hija nisma' ħaġa oħra meta nitlob ma nistenna xejn lura. Proset, proset, diki. Nitlob huwa dover. Eżatt, eżatt. Imma inti meta titlob qed titlob lejna lil Alla imma ma tistenna xejn lura lejk. Proset, dak huwa, dak huwa. Jiena dejjem tlabt għal minnu qar minni mhux minnu qar minni, minnu qar minni għax. Ħaddieħor ma jistax jitlob, allura jiena nitlob għal ħaddieħor u ħaddieħor ma nistenna xejn lura. Kemm qed nieħu pjaċir nisma' dan il-ħsiebek li aħna ninterġedu għall-oħrajn, nitolbu għall-oħrajn fil-fatt. Dawk li huma ta' ċertu livell hekk fit-talf qatt ma jitolbu għalihom infushom. Meta nitolbu qatt m'għandna nitolbu biex nieħdu għalina. Proset. Meta nitolbu nitolbu biex jgħin lil ħaddieħor. Li ħaddieħor, kemm qed tgħallimna Matthew, kemm nieħdu pjaċir nisimgħuk u sellinna Nadja, il-mulej Birker. Dattieħor palissa naqgħu għaddejn tat-tieġ aħna. Toħolx inkwieta, ftehla. Ġuk u nibbirek. Grazzi ħafna. Tajjeb. Mela, mami qegħdin nitkellmu? Preparaw għax ħanagħmel mistoqsija lilkom ukoll hekk meta tlabt u ma qlajt kif tħossok, x'tgħid? Mami qegħdin nitkellmu? Ejdinna. Ejdinna. Li għastajt għabel li ma li pitċaxu li tip titlof u ma titlof. Tlafka u għedarba li tifla u ma semanix u s-saj li sena nitlof għal mara u għol. Ġifiri ma lax mi taħi jitlof, nifazi. Għaj l-għaddal tiħaj. Ma bħumtek għaxiex għed titlop imma, għaxiex għed titlop. Illa u għeddejt nitolbu għahna jina u l-mara tifla u ħadinna. Issa qed nitlob għall-mara, illi sena nitlob għall-mara u ma nafx meta ħajjismani. Mela, nista' jekk nagħmilkom minn żgħir? Ajdi mela għamilni jogħġbu. Inti kif taf li ħadilek? Għax ħadilna hu, biex qabadix miegħek. Istema. Ħadilna. Mela kull ħaġa li jiġri kollox hu jeħel? Mhux jeħel hu. Inti jekk qed tgħid? Mhux qed ngħidlek, qed ngħid li nitlob kemm. Inti taf x'kienu jgħidu, inti taf x'kienu jgħidu l-qaddisin, hu taf x'kien jgħidu ġorġ Preka, kull ħaġa li tiġri tista' tiġri minn tliet affarijiet. Kull ħaġa li tiġri tista' tiġri minn is-sitwazzjoni normali tiegħek jekk jiena kil platta ġin, mbagħad wara platta ġin mort nuħu platt pizza, mbagħad wara pizza ħadd platt laħam, tajjeb u ffangajt mhux bil-fors ħaj jaqbadni ta' xejn ġuħ ta' żaq. Ejdli. Allura dak ħaj jeħlu issa? Le, forsi. Le, mela il biċċa xogħol hija. Mela, mela, l-affarijiet jistgħu jiġru, l-affarijiet jistgħu jiġru b'mod naturali jiena ma nafx kif mietet it-tifla. Imma jista' jkun mod naturali, mela ma jeħiex li mgħallem. Tu. Imbissa t-tieni darba u mhux ma jeħiex li mgħallem, s'issa din nitlob u ngħid in-nies itolbu għall-mara. Issa dik aħna niġu għalija imma qed neħtef din l-opportunità għax nixtieqek li tbiddilha dija għax inti qed tgħid erezija, eh? Ħsieb x'ta? Li inti qed tgħid Alla ħadili ma joħodilekx ta'. Għax jiena ta' faxix ngħidek fader, għax tant kemm hawn nies nisfina. U ma jiġrilhom xejn, u inti tkun tal-affarijiet tiegħek u titlob u familja tkun magħhuda, allura kmin ħawwaħħal jien, ma nistax iwaħħal fin-nies. Ma twaħħal, allura twaħħal f'idejn Alla. Jiena kandidi. Imma ħanejlek qed tgħid jiena ma nistax ma nikkoriġix imma m'intix qed irraġuna tajjeb sieħbita. Kenna bżonn intaqgħu ftit, mela isma'ni ftit. L-affarijiet jistgħu jiġu jew naturali. Jew mill-qawwa ta' dlamijiet, għax din insewwa, taf li inti jista' jkun il-qawwa ta' dlamijiet. Jiena ma l-offendix ta' ġifieri, fimni, ma dejjem inħares leħ, għandi salib kien tajju li patri, u dejjem nitolbuh, konna nitolbuh jiena u l-mara. Mela, titintik parir, titintik parir. Tini parir. Inti trid it-talb tiegħek jinstema'? Jiena hinek nixtieq. Mela, l-ewwel ħaġa m'għandek tagħmel huwa itlob maħfra lill-Alla u jgħidlu daqshekk ħanwaħħal fuq. Għax jekk inti ħatibqa' twaħħal fik, inti t-talba tiegħek qed iżomm inti stess. Inti qed toħodha kontra Alla. Qed iżomm dik it-talba? It-talba ma tistax tinsema, inti bniedem tista' ħa nitkellmu ta' bniedem li juta, tista' bniedem tajjeb
Minnaħa tgħidlu ismek hemm għamilt li ħażin, minnaħa l-oħra qed titolbu jtikpjaċi. Ma jistax. Mela l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel biex il-mulejji jaqla u dan huwa suġġett qed nieħu pjaċir nitkellem miegħek għax qed nieħu din l-opportunità tat-tagħlim. L-ewwel ħaġa li għandek tagħmel huwa neħħi il-mentalità itlob maħfra jgħidlu Ġesu. Qed nitolbok maħfra ta' kemm il-darba jien waħħalt fik li inti ħatli t-tifla għax mhux veru ħattili. Tajjeb, u ibda jitlob għal-mara bis-serjetà. Għax kull ikwa bniedem li kull qiegħed ġo fih iħossu. Jiena m'inhiex qed ngħid li ma tħossx. Jiena m'inhiex qed ngħidlek li ma tħossokx. Għaddit li għaddit teħdej il-mulej imissa l-mara wkoll waħda wara l-oħra fader. Mela. Jekk tibqa' jeħa ngħidlek, jekk tibqa' b'din-mentalità, kif ħajjisimak il-mulej? Titbiddilha. U dan huwa t-talb, qed nieħu pjaċir nitkellem miegħek, għax dan huwa l-mod ħażin kif aħna nitolbu. Jiena m'inhiex ħanidħol inti minn inti ġbi qed nitgħallem ta', qed nitgħallmu minnek qed nieħu l-esperjenza u nitkellmu miegħek. Meta jiena nitlob dan il-mod li jiena qed imwaħħal f'idejna Alla, tajjeb, aħna dan il-lebruż. Lebruż dan. Marqod hemm Ġesu qallu x'għamilt li, fiex ġibtni, ma qallux hekk. Qallu jekk trid. Għallu jekk trid niżal arkub tiegħek u milja lilu n-nifsu u għallu jekk trid fidejk. Dik hija talba li għandna bżonn nisa. Darba ngħidlu fidejk. Ningrazzjak li ma noħodlok smin. Grazzi ħafna, għandna fiex nitkellmu. Tajjeb, ħadd preċir bil dal-kumment ta' dan ir-raġel għaliex il-kummenti tagħkom. Tajjeb. Fader, dal-kumment fakkarni. Persuna fiex inti jgħid. Dal-axħar kont qed nitkellem miegħu u qal li jien wara dil-persuna għandha kundizzjonijiet ta' mart sieri. Qal li jien wara dak ix-xogħol kollu li għamilt f'ħajti ma ħaqniex hekk. Jiġifieri tixbaħ ħafna dil-persuna qed tiġġudika hi. Eżatt, eżatt, eżatt. X'ħaq u ma ħaqux. U kieku jitkellem Ġesu. Kieku jitkellem Ġesu. Tan ġid u tan tagħmel. Salbuh dawk stess li fejjaqhom. Għandna bżonn nifmu l-mentalità ta' Ġesu. Għax biex it-talb tagħna jinstema' jridu nifmu l-Ġesu. Marija, l-kumment tiegħek. Il-kumment tiegħi ħanejt meta tlabtu ma qlajtx. Inti taf fader kemm nitolbu fuq nies, ma nies, għal fejqan u jfiqu. Tista' timmaġina u tiftakar inti l-każ meta kellek il-pol kellu bżonn dik l-operazzjoni. Jien kif tlabtu lil Ġesu kemm bkejtlu ma kkundizzjonajtux, jiena ħallejtu imma tibki jiddispjaċi għax jiena ma ridtx, ma bdejtx ta' kien ma bdejtx inqabbel ma dak kollha li fiqu, imma bdejt ngħid miskin Paul ma jistax jifranka ħilu din l-operazzjoni. U ma kienx operazzjoni żgħira, major operation. Għalhekk. U bkejt, bkejt biex forsi Ġesu ikollu ħniena minna. Imma mbagħad indunajt li Ġesu kellu bżonn pjanijiet oħra. Dik l-operazzjoni għax kellu pjanijiet oħrajn. Fil-każ tiegħek mhux għax inti ma tlabx tajjeb, imma għax inti tlab tajjeb, imma Ġesu wkoll kellu pjan ieħor għal din is-sitwazzjoni. Ma mi qegħdin tgħid San Pawl fader, it-triq tiegħu ma nifhmuhiex aħna. Aħna triq tagħna, it-triq tagħna nifhmu biżli rrid infiq. U meta jien qed nippretendi fis-selin għall-pjanijiet nafhom jien. U alla Għek jistajkun joqftit fil-ġem, għalli nejdu. Ma bat kumment zaħir iħor, l-outcome tal-operazzjoni kien li barra mill-li uża kif rid Ġesu, imma mbagħad. Miraklu. Sar miraklu kbir u mill-operazzjoni f'nofsija ta' war nofsinhar kważi sija. X'anke nurses, baqgħu mistaġbin kif il-fejqan meta jsib dak il-mod imbagħad. U mill-operazzjoni jibda jiġu sens jih fis-sija ta' war nofsinhar u fit-tlieta ta' war nofsinhar irid jixrob u jiekol. Jena bqajt ċassata. Recover impressionanti. Ekki, ekki. Kif jgħadem Ġesu? Mela, ma mi qegħdin nitkellmu? Ċempluna, ċempluna nieħdu pjaċir anke jkun hemmhekk daqsxejn xi ħadd li ma jaqbilx ma dak li qed nippreżenta jiena. Challenge. Imma mi qegħdin nitkellmu? Jiena mitben. Ejli. Fader, jiena meta ma naqbdax
meta nitlob, inħossni nitlob bil-qalb. Però huwa nieħu naqra lija meta ma naħlaq jiet il-grazzja. Ejja ngħidu mhux aħna bnedmin ukoll tajjeb, imma mbagħad jgħaddilek wara ftit. Imbagħad però ma nissupervjar. Imma mbagħad jiena ngħid. Dajt mela jina ma tlabx bizzejet, irrit named iktar ħard. Mhux bil-fors tlab ma tlabx bizzejet, jista' jkun il-mod kif tlabt ma jkunx kif irid dik l-umeta. U jista' jkun ukoll il-mulej kellu pjanijiet oħrajn, veru? Jina ma ngħidx kif qasilajt taħt titilu. Li tajt li għad kif titilu. Tippretendi? Jekk kienu bil-volontà tiegħek. Għax inni nkun jiena ngħidlek ikun il-volontà tiegħek, għax jiena nkun irrida l-grazzja. Mhux hekk, u minn ma jkunx irrida, mhux aħna bnedi mhux kollha nkunu rriduha, imma mbagħad jgħidu nintellqu ftih. Imma tibkix ta. Ma jaqbilx. Imma jekk nagħmel. Le, ma tix tuħu għalik anzi afdaħ. Għadik hija l-fiduċja. Is-sigrit tat-talb, is-sigrit tat-talb huwa il-fiduċja. Għalek eħħad da s-sujġet. Għalek għandu fiduċja, u kumu għalla ħaret ma nitlobx, xos nitġennel. Imma, anke meta ma taqlax, għalli fideħ. Afdaħ. Titlob u tamel partijak. Kim għadna fieċi nisum għawli? Naħseb l-ewwel darba l-ċempil, sinjura, veru? Il-tielet darba. X'aħsaq issa jinna dejjem bil-programm allura nkun insejt. Grazzi ħafna. Kont qed nistenna l-film li nkun kien nara l-film tal-Lourdes. Ma taħjar nara l-Godfather l-ewwel. Kol imbirka, grazzi. Mami qegħdin nitkellmu? Hemm xi ħadd ieħor fuq telefon, yes, mami qegħdin nitkellmu, ċemplunna. Qegħdin nitkellmu fuq is-suġġett tat-talb għaliex ħafna min-nies imbagħad jagħtaw qalbhom għalhekk ma jibqgħux jitolbu. Ma mi qegħdin nitkellmu. Jiena minn Santa Lucia Fader, il-bieraħ ma sarx inċerta x'kont ma niflaħx fis-sodda, però smajtek għax ma nitlibx waħda minn tiegħek. Aħna jdem, sib Santa fuq suġġett tal-bieraħ, sib Santa ta' 1983. Fuq il-messaġġ ta' Fatima, u l-Madonna tatna explicit directions x'għandna nagħmlu. Kemm nistammu sentel fek, kemm naqraħilek sekonda. Mela li aqraħilek. Mela. Il-messaġġ ta' Fatima ta' Marija, ta' Madonna omna hija dan. Naħarbu d-nub u nofru kuljum it-talb u t-tbatija għal-konverzjoni tal-medinbin. Ekku. L-oħra, nikkonsagraw rieħna lill-qalb bla teba ta' Marija, anki permezz tal-abtu. It-tielet, l-ewwel ħames sibtijiet tax-xahar inqerru nitqarbnu u nimmeditaw fuq il-misterji tar-Rużarju għal xi kwarta bir-reparazzjoni. Il-qalb ta' Marija fl-aħħar tirbaħ. Proset. Thank you, Father. Ħadna pjaċir ħafna jekk kienu sempliċi. Thank you, Father. Dejjem nisimgħek magħhom l-ewwel darba li kellimt. L-ċempilt. Grazzjak ħafna. Imissa mhux ħadd tkun l-ewwel darba biesta, l-ewwel darba. Le, jiena kemm il-darba niktef it-tfal għall-konverżjoni, ġifieri kull darba. Imma ċemplidna wkoll għax neħdu pjaċir. Ringrazzjak Father, God bless you, Father. Miegħek ukoll, grazzi. Għal-tamel. Grazzi. Il-bieraħ kien program, fuori program ma ngħidu għax Don Juan anke l-qudiesa li għamilt qabel, forsi jekk kien hemm xi ħadd jgħid imma dan il-Fader kif qaddes dik il-ostja daqshekk żgħira. Don Juan xtaq li aħna nagħmlu l-qudiesa, pruvajna naraw il-knisja kienet magħluqa, tajjeb dak li kellna pruvajna niddubbaw. Tajjeb, ma qegħdin nitkellmu. Hello, għal ikli. Ejlin. Mhux hekk għadha mill-Fader, ta'. Nishtem nitlob ħafna, għandi zaċ persuni li jibadu bil-kanser. Jindik il-soqqa tijaj li t-tolbu għal-jum. Xani t-tolbu għal-jum, ta' u kol, mela li? Xani t-tolbu ħafna li jow, unti jitlob u kol maħna. Ta' ma speċja. Edda la raħi ta' fil-sodda jen għanzjaga ta' 80 sena. Tajjeb, proset. Edda nisma. Proset. Jista' jkun l-uf l-axħar ta' programm minn kallaftit il-Fader Toledo. Ma nafx jisu, vera. Mela, Fader Toledo jietaw, ġifieri, najjeb, qed tkellmu bħalissa. Tajjeb, imminti mbagħad forsi anke biex tkellmu ftit issa naraw dak xi. Ta, alright, jieħdulek it-telefon number mbagħad. Ċempel allura? Ta' le, ċemplulek huma mbagħad, ta'? Telefon number.
Mërës të të gjë hëtë e dëllo, më rëtë e kërë mjë. Ta, Eva. Ta, all right. Kënë më birka. Kënë më grazia, okej. Kënë më birka. Ta jem. Ta jep në stonë atë du telefonat okra. All right. Qemplu në sugjetën e uafu e talpë, e metat lapt, u ma lajq, qet, kif xasajtek, e rabjaj qiftit, mela, ma më edinit kelmu? Il paqimia fader rej, pjeri, ha? Ejdinna, pjeri, ejdinna, ejdinna. Paqimia, paqimia. Me level net il maratia, bojra, alti pëshin selli alik, level haqa, alti abel ma të bëtë të kellim. Alright, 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 u atfalu kol, selli li atfalu kol. O, mele. Ejde na pjen. Is-sujġett sabi ħafna, u em ħafna modi kif nistaw niddiskutu kif it-tartana, ma jieġix mismuħ. U impossibli nsemmu, men ma jina nix nsemmi wieħed bis partikolari, u aħjar nsemmu wieħed, u nifmuħ. Eżatt. L-iskrittura. Tallimna fil-ktib ta' wieħed Pietru kapitlu 3 tgħidilna intom ukoll irġiel għamru bl-aqal man-nisa tagħkom. Għatuhom il-ġieħ li ħaqhom kemm għax huma aktar dgħajfa minnkom u kemm għax huma wkoll imsejħa għall-grazzja tal-ħajja. U mbagħad tkompli tgħidilna hekk ma ssibux tfixkil fit-talb tagħkom jiġifieri meta raġel ma jonorax. Il-maratijaw, il-talb, il-sib, il-fiskil u d-dimalla. Eżatt. Fil-iskrittura tal-limna kif il-talb jista il-sib, il-fiskil tijaw. Ħafna, ħafna. Meta ma jismax il-talb, mux meta ma jismax, għax dik erezija kbira nejdu meta ma jismax. Eżatt. Imma meta il-talb tagħna aħna naħsbu l-ma jistemax għax l-iskrittura tal-limna illi jalla ġata għana dak li tlabni għabbel ma tlabni uru ġata junna, ġbiri, dik bissu koll isterħinna muħna. Eżatt. Imma ftakru li l-iskrittura tal-limna xalek sabi għal-Bibja, l-iskrittura fil-kitab ta' Ġeremija tajdinna li l-pjan tal-la mux il-pjan tagħna, u l-ħsibijiet tal-la mux il-ħsibijiet tagħna, imma għalla għandu pjanijiet ta' ġid u mux ta' ħsara li d-dina ġejjieni minn li żama. U nibdu tfakkarni fl-istorja ta' Ġajru. Ġajru meta mar jitolbu biex ifejjaqlu l-bintu. Nistgħu ngħidu lill-mulej ma taħx dak li talbu, għax Ġajru bintu mietet. Imma l-pjan qaddis ta' Alla kien mhux li jfejjaqlu, imma li qajjimlu l-bintu mill-mewt. Jiġifieri kieku Alla sema talb Ġajru u fejjaqilu. Ma kienx tkun daqshekk kbira u rizbaħ u glorjuża li kieku qajjimlu lit-tifla mill-mewt u meta Ġajru qallu tista' ma tiġix għax it-tifla sta tiegħi mietet, it-tweġiba ta' Ġesù taf x'kienet. Tibżax. Imma inti tibqa' it-tama. It-tama. Fader Rej berikni ħaddek li kellek. Kun imbiere. Grazzi. Grazzi. Tajjeb hija l-iskrittura kemm tallimna, kemm joħorġu anke tagħlim biex anke nitalmu kif għandna nitolbu. Tajjeb, mommi qegħdin nitkellmu? Mommi qegħdin nitkellmu? Ma ċali, minn San Ġwan Fader. Ejdenna ċali. Jiena li ħafna nixtieq dejjem li naqbad miegħek. U fl-aħħar nixxielek. U aħħar nixxielek, inkun qed nistenniħ fuq ix-xwieq il-programm tiegħek. Proset. Nanta ġimgħa. Anke bejnietna, anke aħna nkunu qegħdin nistennew punta biex ikunu magħkom. Jiena bħal ħadd ieħor għandi n-nuqqasijiet tiegħi. U min m'għandux il-ewwel tiegħek. Jiena qed nek fuq it-tab, jiena nitlob fil-għodu u nitlob fil-għaxija. Kuljum. Però l-iktar talba li nħobb jien u dina nirrakkomanda biex jitolbuha. Il-ħaddiema kollha qabel joħorġu għax-xogħol it-talba tal-Anġlu Talla fil-għodu u fil-għaxija. Anġlu Talla illi fit-tjubija tiegħek Alla tagħni biex tħarisni, iftaħ li moħħi ħarisni, żommi u mexxini f'dan il-ħidma kif hu. U kuljum jiena kont naħdem bħala elektrixin. Xokkijiet ħadd kemm għandi frażi weġġajt ukoll u dejjem ġiet dejjem ħarisni. Proset. Dejjem għax kieku jiena ili wejjed. Ħanna mellek mistoqsija ċani, imma dinek din
id-devozzjoni lej l-Anġlu Kustodjak, minn fejn ġibta jgħidli daqsxejn? Għax jiena tallibt li Alla kull bniedem li jitwieled jitħarsu miegħu biex jħarsu. Sawa, u dik dejjem nitolbu l-Anġlujiet, anke billej nitolbu biex jħarsu minn il-lej. U dejjem meta nieħu xi xogħol kont jew ikelli fejn imweġġa' sewwa, ngħidlu o Anġlu Alla, illum arġajt ħarsni. Proset, kemm qed nu. Kemm qed nu pjaċir, kemm qed nu pjaċir. Għandi 70 sena ġieri. Alla jbiedek. U li kieku ili mejjed ngħid għalija. Vera. Ħafna miegħu. Kenna bżonn xi darba forsi nagħmlu anke programm fuq l-Anġli. Kemm l-Anġlu Alla l-iktar talba l-ħodd. Proset, proset. Mhux għax ma nitlobx. Fil-fatt jekk inti u inti jekk tismani wkoll anke nħossem inqaddes il-qudiesa ġejjem nispiċċa bit-talba ta' San Mikiel. Dak Arkanġlu dak hija daqsxejn fi grad ieħor hu tajjeb biex jipproteġina mod speċjali minn u jiġġeled hu kontra qawwa ta' dlamijiet. Kemm ħadna pjaċir nitolbu nisimgħu lilek, skużawni, ċali ċemplidna, naħdu pjaċir. Unħat qabel joħroġ għax-xogħol jagħmel. Vero. Ikunna dik ir-relazzjoni qawwija mal-Anġlu tagħna. Ta', grazzi ħafna. Grazzi. Ta' kun inbierek. Ma mi qegħdin nitkellmu? Tkellem sinjura jew sinjur? Jiena nibda. Mela le ebda sinjura. Hello Fadel, u għannet nħu pjaċir ħafna nisma' dal-programm tiegħek. U l-lejla laqtitni ħafna, għax ħafna drabi tlabt ħafna u ma qalajtx. Però qatt ma qtajt qalbi, anzi iktar kibrit li l-fidi. Jiena tlabt ħafna l-ibni kien bid-droga, tlabna jiena fil-komunità, però meta ħaduli tajtulu. Ħan irranġaħilek il-kelma, ħaduli kif jista' jkun ħaduli. Mhux it-tifel qed deċida li jieħu dik it-triq. Proset. Ma jistax jiena ngħid ħaduli. Proset, imma isem, jiena isni. Tħoss inti tħoss il-waqgħa tiegħek, imma ma nistax ma ninkoreġix għax anke dawn l-affarijiet. Il-bniedem sfortunatament ix minn xi qed inwaħħal fit-tifel tiegħek taqax għax min jaf minn xi x'għadda. Imma il-ħażen. Il-ħażen ħadulek ħankun ċar. Għalhekk jiena semmejt, għalhekk jiena semmejt li taffarijiet, jew b'mod naturali, jew il-ħażen, id-droga min mhux il-ħażen. Mhux Satana s-sit tad-droga hu ħadulek. Satana. Mhux Ġesu. Ġesu prova jagħmel minn kollox min jaf kemm għamel minn kollox permezz tat-talb tiegħek. Imma Satana sfortunatament il-ħażen. Il-ħażen. U t-tifel xi kultant għax hawn ikollox. Id-deċiżjoni tat-tifel. It-tifel kien hemm mumenti għax imbagħad meta jidħol fid-droga mba. Ikun hemm mumenti fejn jiddeċiedi t-tifel. Jew ma' Alla jew mhux ma' Alla. Jekk inti mbagħad tiddeċiedi li inti ħatibda tieħu triq tal-ħażen, tajjeb aħna nitkellmu fuq is-seba' riu smejta. Waħda minnhom hija tajjeb dik li tiekol u tixrob. Tajjeb x'jgħidula eżatti. Il-gula. Il-gula. Waħda mis-sebor jismejta. Il-gula. Il-gula. Id-droga. Il-ħażen. Issa meta t-tifel, issa minx qed ngħid minx qed nidħol fuq ċirkostanza. Kultant ġufija tal-bniedem. Ejja, imma allura ġufija tal-bniedem ħajjeħel Alla. Le jiena ma waħħalx fallha. Le m'idix qed ngħid lilek, ta' jiena qed nispjega. Tajjeb. Għalhekk importanti għax indaħlu di l-mentalità ċara. Tajjeb. Skużi Fader, jiena rrid nitkellem anzi biex. Naf, anzi, nieti pożittiva qed titkellem. Li jiena kważi ħassejtu li saru l-ibni Alla għax dbatija kbira, aħna nafu x-dbatija dejna minn. Issa inti ħanejdu hekk biex inkunu ċari. Dak it-talb tiegħek ara taħseb li l-mulej mużax. Min jaf? Għax imbagħad inti għandek veru jkun miet, imma jista' jkun sarva bit-talb tiegħek. Eżatt. Dik il-grazzja kbira. Tajjeb,
Ġifieri aħna ma nkunux nafu għax meta nitolbu nitolbu verament bil-qalb u bil-fidi bħalma tlabt inti m'għandix dubju alla vorja tifelek ummiet imma Ġesu jkun użata kettan. Jiena ċerta tagħlek joħod l-issibu. Proas. Jiena ċerta. Għax jiena ħassejtni, jiena kbirt fil-fidi meġġ ma qatt ma ħadd ta' kontranna. Proas. Għax kieku s-saħħa li tagħni biex inkompli jiena marar mlakom diġà it-tlet subien oħra u komplejt. Il-ħajja walla jbirek dik il-paċi li jtini ma jistax ikun ma nemmenx. L-pjanet tiegħu se nindaħallu fihom jiena. Sinjura, nħallef idejh. Sinjur ħallini ngħaddi kumment, inti prova fatt ta' dak li għana qegħdin ngħidu. Kemm titlob? Mela kemm inti nagħmel kuraġġ il-ħadd ieħor. Kemm titlob u għaddejt minn din is-sitwazzjoni. U bqajt hemm fih u inti qed tinna żid iktar il-fidi. Jiena ħin ħosnien. Dawk, dik hija l-bniedma, dik hija l-bniedma. Tajjeb li verament. Faħallella ma nixtieqx li meta ma naqilgħux id-dar naqtaw qalbna u niddisprawu waħdu wakun sa. Għax ikun qed itilna affarijiet sbieħu. Proset, imbagħad hemm kumment ieħor fl-iskrittura, it-talba tal-armla dejjem tinsbema. Thank you. Fit-Testament l-Antik, it-tarba tal-armla dejjem tinstema. Għax bħalissa għandi bżonn ħafna nitlob għall-verżjoni tulidi l-oħrajn u iktar u ma naqtax qalbi għax di rajta jiena. Kompli itlob u taqtax qalbek. Grazie. Għaliex ħanilek ħaġa oħra, it-talb tiegħek jrid ikun iktar qawwi mill-indifferenza ta' wliedek. Awa, kun imbirka. Grazie ħafna. Thank you. Ma mi qegħdin nitkellmu? Ma mi qegħdin nitkellmu? Father, kjoġbu ħina ili jarmla dal-waqt sitt snini. Ejdli, eħe? Biet li raġel b'accident li ma nistax nifhmu. Uddim damit waħam fuq għed jizbuħ miskejn. Għel raġel ħomni, wakka tfal. Li ma nistax nifhmu meta jgħidu li. Alla għandu skop għal kull oġġett li jsir. Nuqmin xi skop kellu biex ġarek. Dik li ma nistax nifhem biex mbagħad għall-ewwel ħadd kontra tiegħu u dret. Mamma bdejt ngħid jien min jien jiena min speċjali. Iżid minn ħadd ieħor għax ma kellux jiġri hekk. Forsi l-ħadd ieħor u mhux lili jiena. Ma dik ma nistax nifhem ma dik li jgħidu li l-bambin għandu skop għal kull ħaġa li jiġri. Mela, nistan biddilha ftit għax inti qed tagħmel din jien nistan biddilha ara. Ħan biddilha għax naħseb li mhijiex eżatt. Il-mulej jipprova joħroġ il-ġid minn kollox. Jiġifieri anke minn traċedja bħal din. Meta nikkoperaw miegħu, tajjeb, mhux għax ikun jixtieq jagħmelha dik, għalhekk qed nispjega jien l-affarijiet ma jiġux kollha kollox alla. Jeħel kollox hu, ma jiġux. Tajjeb, imma minn naħa l-oħra, hija li Ġesu jipprova jidħol jitfa' jdejh f'dik is-sitwazzjoni tal-ġrajja tiegħek. U jipprova joħroġ il-ġid. Ma nifmuhx u ma narawx, tajjeb, imma jagħmel minn kollox biex dik l-okkażjoni joħroġ il-ġid. Ħadd isma' ftit dawn x'qed jgħidu, għax daw ukoll għandhom aħna l-kollna għandhom is-sitwazzjoni. Tajjeb, Pawlu, inti x'taħseb? Semmejt ħafna l-mod li l-affett jistgħu jkunu ġraw b'mod naturali. Eħe. Jiġifieri, jekk ġara inċident bħalmu r-raġel ta' dis-sinjura. Mhux hekk kemm jgħidu noqogħdu attenti għall-inċidenti jew mhux hekk. Jiġifieri ma jkunx la permettih Ġesu biex niftehmu u laqqas ikun tortijaw sabarra x'inċident ikun ġara ħadd ma jħogos b'inċident. Imma mbagħad kif qed tinti, mbagħad jista' jkun minn dak iċ-ċirkostanza diffiċli dejjem joħroġ. Dejjem meta nikkoperaw. Marija, staħseb. Mela, darba kelli teacher jiena. Ġifieri se ngħidilek.
dan kellu il-mara tiegħu qabada kanċer u kienet qiegħda tmut u Marja ra l-isptar kien qiegħed tiegħu u beda jibki għalha x'dispjaċir se jiġrilna. Qaltlu mhux aħjar hekk, qaltlu jista' jkun forsi kieku jiena baqgħit tajba kont imurlek ma' raġel ieħor. U kisser kollox? Il-laħwa. Ekku, diki, ma tkunx taf. U tagħtni ħafna x'nifhem. Ma tkunx taf, ma tkunx taf. Tajjeb, nkunu solidari ħafna miegħek, taqtax qalbek ibqa' jitlob sinjura. Nistgħu ngħaddu ma' telefonata oħra, ma mi qegħdin nitkellmu qed ikellmuna llum qed itkellmuna ħafna nies ta' ċertu weġġat. U dak li xtaqt illum hekk minn din il-mistoqsija nit jinisma' bdiet anke daw in-nies. Mela le, ma mi qegħdin nitkellmu. Hello. Ejdinna. Kellimlek fil-Marija u l-Bol. Ejdinna. Ejdinna. Emma, meta nitlob ġieli ma naqlax il-vera, imma dejjem inħalli f'dejn il-mulej, dejjem ngħidu jkun l-intrident mhux l-irrid jiena, kif bħal meta ngħidlek it-talba tar-redentur hux meta qed tispiċċa fil-fatt. Ikun li tritin, mhux hekk vera. Jiġifieri meta titlobu ma taqrax u nemmen anke li l-ġesu trid tiħċan. Ekku. Titlob u tabda fih imma trid tiħċan. Imma meta ma naqrax. U tħabbad l wid mhux ħażin u tibqa' tħabbad veru. U anke kisir 10 u 11 u nofs il-lejħa tibqa' tħabbad l wid għax inkella imma dak huwa t-talb li tibqa' tħabbad. Tajjeb imma mbagħad ħalli f'idejh, veru? Dejjem inħalli f'idejh, nibqa' nitlob, nibqa' nittama fih, ma naqtax qalbi, imma. U inti għaddejt mill-esperjenza anke ta' wliedek, veru? Għaddejt, għalek. Jiġifieri inti qed titkellem anke mill-esperjenza. Mill-esperjenza. U ngħidlek oħra Fadrej, anke mill-marda tat-tifla ħarġit anke fil-familji li per eżempju. Ma kienx jitkellmu permezz tal-marda dew jitkellmu. Tara, tara kif joħroġ il-ġid. Dak li provajna nispjegaw l-ewwel li min kun ħażin kif Ġesu jitfa' jdeh fuqha joħroġ il-ġid. U l-ġid mhux bil-fos li aħna nkunu qegħdin narawh, għax il-ġid li jaħdem li jkun ikollu li mgħallem huwa ħafna differenti minn tagħna. Pereżempju, ħadd peċir waqt l-oħra il-kumment kien hemm waħda kkummentat fuq x'qalet il-Madonna tal-Urt. Il-Madonna tal-Urt il-Bernadett ibrasa mejta. Ma nwedekx affarijiet ta' din id-dinja. Imma nwedek affarijiet ta' dinja l-oħra. Mxek, aħna naqnaqna. Diki, daku, l-iskopka ġesuwa da. Anki jina l-ikbar graċċati li nsar barruġi, ġvera li. Mxek, x'jiswa li inti kollok kanser fiqt. Mxek, mux xorta ħadha ġa tmur. Jina kwista d-dinja kollha mbagħad nitlef ruħi. Eżatt, eżatt. Jina qed tifhemma. Ħadna pjaċir nisimgħuk imma hu paċenzja komplit lopalina, eh? Ih, nitolfu. Grazzi. Kun imbirka se li għak ulħad. Al-kolla, ta'. Kun imbirka. Kun imbirka. Thank you, ma min qegħdin nitkellmu? Ċemplu, ċemplu, għandna naħdu pjaċir nisimgħukom. Laxqa tagħna. Ma min qegħdin nitkellmu? Nisellmu Fader Rej. Ma Lorenz. Ejdinna, Lorenz. U it-talb qiegħda llum. Iva. Jiena ngħid waħda, il-mamma tiegħi rabbietna. Tidilna it-tolbu, it-tamaw fil-mulej, u skont tizmini fil-xek it-tapijt. U jiena, meta nagħmel ir-rewan ta' ħajti, biss fil-63 sena żwieġ, inħares lura. Ngħid imma kien hemm driħ illi kien imexxuni jumma. Għaddejt minn hekk, għaddejt minn hekk, għaffejt tal-ħajja, problemi fil-familja, problemi xi ħaġa twiet tankwitijiet, imma tat-tlubija tat-tfal. Eżatt, eżatt. Imma tiskanta, imma mta tittama fil-mulej. U li xenejt għal dak is-sini u li għad dispjaċu t-tittili fil-martu u xat il-familja. Iva. Meta ġob, il-kelb dak il-muqzi xitan,
Allu besta ma toqtlu sami bħeniti. Beda jgħamil. Inti tajdni u inti ħatli. Ekku. Besta ma l-kux inġibu bidejna il-konsekwenzi. Proset, proset. Kam għattajdinna kelma. Ekku kontek xumarna. Jow jibbet l-ek xaħġa ma tuġet t-istenni għamna ma dek l-ibda għan tkun gilti. Għattu fimni. Ġifiri. Hu kolx bil-da talla. Midi dejmen da farku b'teħ u d-dimek pal dak li rajn t-taf dik il-librus. U terbu bħna għuli għek tista t-ibdiluni. Pal maħan li ruf l-un tal-ġet semani, għek tista missir warra b'dan il-kalċi. Ma tkun il-da tijak. Kem għetnu pjaċin nisima, Klorenz? Jena għaddejt, għaddejna minn konsegwenzi, martit l-mara, jena konsegwut sitta s-sentajni, nżill il-melħ. Illa. Għadu n-tuf minn sessija, ġil-patri, dak li assistini mal-li mort biex jumbaket għaddis umiet. Illa huwa. Nsejt xismu, il-Madonna tal-Mirakli, ġirku ġiknu jżommuni, bħal-babies kollox għal isptar. Ġitimu, il-tawni zaħta tal-Mirakli, ġirku ġintijaj, rajta l-għada. Lores, jisa prafara ġirani nasluk. Għadda ġiġa l-bist, u biddit il-pajama, mita ġitta bif u xie dikoħra mija kod. Għalla, għalla ta' Mirakli. Tellaw nittaraċ, laqqas nizom l-nġintaċ miġiċ naħad, nizom tal-ċi, għankam nizom tal-ebatri. Eżat. Tellaw nizom tal-ċi, għankam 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 nizom tal-ċi, fimni ma missieri nejxmija u jiena ma dan l-aħħar peress li nhar il-ħadd fl-14 dak in-nannu jagħlaq 61 sena mejjet min jaf inkun xi kultant hekk inkun nixtieqek nerġa' nidħol nara daqsxejn dak l-ambjent ta' dak il-garaġġ ta' dak il-ħanut nerkun nitkellmu dak imma tagħmel in-nannu tiegħek jiena kelli il-gwieħdu il-kbir ġewwa 62 sena. U kumita mortet lu għax indiridu s-sodda biex jintaw tal-lu s-indara t-sija. Għalli veru, għalli jifraħta, jifraħ għalli. Għax ma s-sodda jintaw maħna familjari, għax għanna drabbejt maħku bħinu. Muxek, ċaħ. Tolbor xuxin. Konin birek, Lorenz, s-selli għal missiri, grazie. Grazie, s-selli għal papa. Konin birek, konin birek. Tajja, mami, għedin nitkelmu? Nistaw naddu telefonata oħra, mami għedin nitkelmu? Tkellem? Karmelina. Tidbaxxi s-set tal-television, baxxieħ sewwa. Il-television mur. Fejtu. Fejtu, tajjeb, orrajt, ħadd ismani mela. Ejdinna. Karmelina, fader. Ejdinna. Jiena, meta tlabtu ma qlajt, xitajt. Meta nitlob, jiena nitlob, li tkun ir-rida talla dejjem, ikun ir-rida tiegħu. Aħna nemru ħafna fuq il-Rosario, jena il-raġel li tolbu ħafna, il-Rosario, u għatma t-fallejliħ, minn mindu konna rajjes, l-ewel ħagġa li konna namlu, morru l-Knisja, najdu il-Rosario. Dika jenitra ħafna naħseb jien, għaddejna minn ħafna, għaddejna minn ħafna mart, u tlift trabi, ġifiri, imma dejjem ħallej fil-rida tijaw. Meni għaf kif għalet dik il-sinjura l-għu meri minn għalija għalet ta' Marija li meta il-mut l-għu xaħat tajt dawk edin il-ġenna zgur. Meni għaf kif kuk kibru xkien jisiru xveru. Hemm ħaġa oħra li najt jiena meta najt il-bissirna dejjem meta najt dik il-biċċa ikun ir-rida tiegħek dik tant ngħidha bil-qalb. Għal kollox. Ma tistax tajt xieġri xieġralek ġifiri kollox ġej mir-rida tijaw. Għajdu ġesu, jina nafda fik. Se għajdu għek, ux veru. Il-ofol, dik hija l-ofol ta' kollox, ta' ġesu nafda fik, ta' fdaħ. Veru, prose. Etna tu pjaċin nisma, kompli sinjura. Issa xtaqt najtu kol, għax fil-bidu għad fader inti, li kultad ma nitolbu xtajjeb. Kultan ma jitolbu xtajjeb. Jiena nistiqna mela la komplejn, anke fuq il-medja, il-litanija maħniex ngħidu huwa tajjeb, il-litanija tal-Madonna, il-Madonna l-preġu tagħha li hija verġni mhux xebba.
kolla verġni, il-lingwi kolla verġni għajdu l-Madonna, il-kobor taħħa hija li verġni bulġi xebba, xebba uom, għaw ħafna uom, imma il-preġu taħħa hija li hija verġni. Nishtiq li l-ħagġa jgħiduha u hux veru. Nħobb anki pereżempju fil-barkiet ikun imbira kalla isem imqaddesta la verġni, verġni u omur, Madonna, verġni imma. Nishtiq. Imma mbagħad fl-tanija hemm titli verament li juri li hija verġni. Dik il-parti għax imbagħad hemm affarijiet oħra fejn inti qed turiha li verament hija veġni. Ta' nirringrazzjak imma anke tal-kumment tiegħek. Naħseb ftit fuqha wkoll. Grazzi ħafna u kien imbirka. Ma mi qegħdin nitkellmu? Tkellim sinjura. Hello, Father. Yes, Aidina Grace. Yes, I'm Aidina Grace. I'm Aidina Grace. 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 Li jittalb ma jistemax anka jekk ikun hemm nitfa żgħira ta' egoizmu. Mhux ekku, ekku, ekku. U dik noqgħod attenta ħafna fiha jiena meta nitlob, għal grazzja tal-la ma nistax ngħid li ma nsmajx, isni dejjem l-għajda fl-itlaq. Infatti issa bħalissa kontatt li tistit darba l-oħra fader li kont imrad b'dak il-virus. Ittinna, ittinna, hija veru. U għad nisallum il-2011 għad nisallum bil-qishta saqajja l-ġani. U lill-Alla nitolbu, najgħumu lej, jekk tritint għandek ħafna mnejn fejjani, imma jekk kien hija rrieda tiegħek li jiena nibqa' b'dan l-ilment, ma jimpurtax, imma jekk jogħġbok, għatini l-grazzja. Il-paċenzja. U il-paċenzja. Li jiena l-affarijiet li jkolli bżonn nagħmel, anka biex nieħu kost fihom jiena noħroġ ħarġa, taqla' ħieli. U nista' ngħid li trid talbaq għala ħieli. Għax kemm inkunu ġew anke jien u nimxi, jien ħoslu ġieħ, ma nħoss meta nkun minn duda. Almenu. Ma nistax attaħalti minn duda fil-qista sodda jien. Imma għal grazzja tal-la, m'għandix klim biżejjed biex nirringrazzjah, kollox jien nagħmel. Proset, proset. U fejn irrid immur. Dejo grazzjas, dejo grazzjas. Nirringrazzja l-Alla m'għandix klim biżejjed. Għax hu mhux ħajtina hekk tal-milli nifilħu, veru? Għax xi ħaġa għandu f'moħħu Alla. Dew mhux aw mhux xi ħaġa jkollu hemm ikollu aħbarijiet. Le irid lajkina jiġifieri irid aħallini b'dallu ġieħ. Eżatt. Imma taf x'ngħidlu fader. Ngħidlu jekk inti trid tħallini b'dallu ġieħ, orbtu ma loġieħ li ħassejt inti f'riġlejk fil-passjoni biex ma jintilifx. Un-offriħ għal-konverżjoni tal-mitin bi. Offriħ, offruħ it-tal għal-konverżjoni tal-mitin bi. Għalli ma jkun xorxejn, u għal-menu loġieħ imur għal-bżonnijiet. Għanejlek, u kull talba tagħna ma ġuna ħaġa waħda ma sagrifiċċju dak is-sekondi, anke kull sekonda kieku tafu Ġesu kemm jużah. Kemm jużah. Nirringrazzjawk, ħanitlob biex id-darba li ġejja ma jkollokx ħafna perseveranza biex tabadna. Tajjeb, kun imbirka. Tajjeb. Rid tgħid xi ħaġa l-ewwel Marija. Kelli kont ta' ngħaddi kumment żgħir li s-sema donna ma jinteressa, mhux ma jinteressaħiex kif naqbad infissirha. Inti qed il-bieraħ il-Madonna li l-Bernardetta qaltilha inti hawnhekk sa tbati imbagħad sa tgawdi. Jiġifieri għalihom id-tbatija mhijiex daqshekk xi ħaġa. Is-sema tippreferi s-salvazzjoni tar-ruħ, dik titkun ċerta minnha is-sema, imma fejn jidħol tbatija ma jarawix daqshekk xi ħaġa. Ta' barra minn. Nirridu neħissu minnha bil-fors, wara kollox aħna hawnhekk qegħdin. Biex imbagħad uftit. Qegħdin impattu
Eżatti. Ta' dak li ġara fil-bidu għedina fit-triq biex nsalvaw. Iġifieri rridu ngħaddu mid-tbatija, jgħinha jaġbuni ċerti nies li jaħsbu u jippretendu li f'ħajjithom rridu jkunu dejjem m'għandhom xejn ħażin, top condition, ma jiġaħħom imkien, m'għandhom xejn l-ebda ħsara. Jgħinha għandi ħsara kull imkien. Imma se tibqa' dej, għax inti ħajtek mhux li inti tkun ferħan, kuntent, m'għandek imkien juġok, m'għandek xejn. U dik għax nies dak huwa t-target tagħhom, illi ma jkollok xejn, ma t-target huwa li inti salva u terbaħ il-ġenna. Diki, proset, proset ħafna. Tassew, mammi qegħdin nitkellmu? L-ewwel nsellmilkom fader. Ejdinna. It-talb ġieli titlob u ma taqlax veru. Imma għal-alla forsi ma jkunx tajjeb għalina li nitolbu. Dak li tkun qiegħda titlob veru. Ġieli ma tkun ma jkunx taġġiet għalik, forsi jkun ġġiet għal ħadd ieħor. Nieħdu minn din il-pandemija, nitkellem in ġenerali. Jiena mhux ma kontx nitlob, imma kemm ilha li hawn il-pandemija, daħlitni f'qo xorti. U sirt nitlob, nitlob, nitlob u nitlob. Proset. Anke mixja fit-triq nitlob fader. Proset, proset. Ġifieri, għaso ħafna qed jgħidu għax alla nsiena b'il-pandemija. Min jafxat joħroġ minna fader dik. Ekku, ekku, ekku. Min jafxat joħroġ minna. Min jaf, min jaf, min jaf. Iżmin itina parir, iżmin sej parir. Però qed nagħtu pjaċir anke minnek li inti tħalt fik innifsek. Dik, dik hija. U l-esperjenza tiegħek qasamha mal-oħrajn. Ħalli jiftħu għajnejhom għax ħafna min-nies mhux qed jaraw. Dak il-kumment li għadek ma għalet Marija, importanti s-salvazzjoni ta' ruħ fijjina, kim qed naħdem biex insalva ruħi? Dikirit, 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 għal dikirit nitlu kważi. Offendejtu l-bambin ta' fader għax jiena għatajt battika tal-missieri meta kont għad niżajra. Ma hemmx għalfejt, u ma hemmx għalfejt għidinna, imma taf xi jiġri Ġesu, meta inti l-konverżjoni tiegħek ħanejdu hekk. Taf kif iġibu l-Ġesu, tisraqlu qalbek u mhux jinsa kollox. Ta' importanti li inti tkun għamil tiqra tajba, imma Ġesu, Ġesu tant. Qalbu tajba u għadna qasna fuq hemm. Veru. Għal-ħelwa, għal-ħelwa wum li jgħidinna l-iskrittura, u ekku. Ta' grazzi ħafna, sinjura. Nħadu pjaċir ċemplinna, grazzi ħafna. Mela le? Dil-mara għalet sew, Ġesu nsina, jinnaħseb li aħna nsejnieh mhux Ġesu nsina. Ekku, ekku. Qed ninsew. Tajjeb, mammi qegħdin nitkellmu? Hello. Yes. Nsellim lek Fader Rej. Ejdinna, ejdinna minn Għawdex, minn Għawdex. Minn Għawdex. Ejdinna. Mulek l-awċin kolla. Ejdinna, ejdinna. Għaw suġġett, titfuk suġġett tassew interessanti, u s-salam il-Vangeli, pero ħanajt il-punti principali. U jina personali għan itkellem, nitlob, minn xaqaddi sa' pero nitlob, għax laqgħu għarmu għajjat talb. Number one. It-tieni meta ma lajċ xorta ngħidu Ġesu, forsi xi ħadd għandu bżonn iktar minni. Ejn lilu, ma xorta fejn hemm il-fidu mit-tama, tibqa' titlob ħej. Għal dak laqwa ħabib minn ħalla fitta fan-nexu. Meta tibni dar fuq il-konkrit soda, fuq it-tafa tinżel u għalla mhux konkrit, għawa minn ħafna minn kollox. Ekku, ekku. Il-fidi hija importanti u t-tama u koll. U bla talb maħna xejn. La nejdu nifs u laqqas namlu pass. Nirringastak minn qalbi. Kun imbirka għandu pjaċir nisimgħuk, Tereża, ilmu li jbirkek, sellina l-awċin kollha. Ta? Kun imbirka. Grazzi ħafna. Tajjeb. Mami qegħdin nitkellmu? Tkellem sinjura. Tkellem? Hello, Fader Rej, please. Iva. Għani, l-ek Fader Rej, kombinazzjoni l-lum għettara l-programm jiena, xie soltu ma servix dan il-programm jiena. Taj, għetna għdu pjaċir. Pero, naħseb jiena, il-bambini rriti prova daqxaj il-fidi tagħna l-lum. Mela, le. Għani, l-ek għalix.
mela tibda tgħid trabbejt fil-valuri kollha tajbin. Rabbejt il-wliedi kif mill-aħjar ma tlistajt, tajjeb. Għandi tlieta tlieta ġifri ħadu l-istat tagħhom, għalina għalija wara raġel tliet teżori, tajjeb. Issa mbagħad tgħid, wara li tkun rabbejt il-familja, mbagħad il-bambi qisu. Titlob id-darjon fit-talb ma jfallix il-qudisa tal-ħadd speċjalment, tajjeb. Mbagħad jibgħat l-aktar bija bid-dawns. Tajjeb, speċi tajtali xjien minn tant nies. Għandi trid l-oħra qed jippruvaw jiffurmaw familja ilhom erba' snin. Issa qed jippruvaw mod li għajnuhom it-tobba biex jaslu ifhimni. Illum għadet riżultati li ma jistgħux jibdew għalissa għax għandha ċertu kundizzjoni. Tibda titlob illum, illum qed nista' ngħid Rosario għax il-bambju ma qedx jismani. Hekk għedlu r-raġel għedlu ma neħlihom tant nies kużina u jmorru tant tfal qawwijin is-saħħ jagħtihom il-familji li jkunu mħarbtin ħanejtek Sinjur aħfir li għaliex aħna dejjem nippruvaw ngħixu l-aħjar li nistgħux. Forsi qed nitkellem ħażin fader ma nafx imma illum qed inħossni qed nitlob għal xejn. Mela, kemm qed noħdu pjaċir nisimgħu il-kummenti tiegħek il-weġġa tiegħek. Unweġa tiegħek u fl-istess ħin inti qed tagħmel mistoqsija. Marija, issa x'taq qed tagħmel kumment għal din is-sinjura? Jiena naħseb l-aqwa ħaġa jiri tibqa' titlob. Eżatt, eżatt. Għax mod speċjali. Illum nejdu il-verità m'iniex fil-burdata li titlob. U jkun hemm ġrane tu li m'tista' tħossok daqshekk. Għax jew għandix li nitlob bil-qalb. U jidak se kondix il-fidja fejqa titlob. Mela, sinjura, ifimni minni xax semmejt ħafna punti. Trid nitolbu tal-bażajra miegħek kif ma trid titlob inti. Iva mela le. Trid il-Ġesu tgħidlu Ġesu għax inti qed sinjura ħfilli. Trid titolbu maħfra xi kultant li forsi m'intix qed tifhem biżejjed diċ-ċirkostanzi. Nipprova nifhem ta' tifhimx għax m'intix ħa tifhem. Afdaħ, afdaħ, ħani tolbu ma speċjali it-tfal tiegħek. Jafdawh, ħajduru leħ, fiduċja sieħa. U meta qed ngħid iduru leħ jiġifieri mhux bil-biċċijiet illum hekk tkellimt fuq dal-Vanġelu jiġifieri se jrid immorru jitolbu bil-Knisja, jagħmlu qrara tajba, jitolbu bil-qudiesa, dak it-tip ta' talb qed nitkellem, jiġifieri talb vera u bil-qalb u anke kieku jiġuna l-affarijiet kontra, ħan nibqa' nitlob. Għax dik hija, dak huwa il-prova ta' kemm verament nafdaħ jien Ġesu, nafdaħ, mit nidem nafdaħ, meta mit l-affarijiet jiġuna żina, meta jiġuni ta' nafdaħ meta jien ma jistax nifhem, hemmhekk ħa nafdaħ jiena. Imma jibsa fader ta' mele qed ngħidlek li hija l-iktar ħaġa faċli mhijiex, imma dan qed nitkellmu fuq it-talb li jinstema. Jiena qatt magħna, ħadni tolbu talba. Iva, u jista' jkun li Ġesu għandu pjanijiet oħrajn. Tajjeb għat-tfal tiegħek. Tajjeb. Sir 20 sena dħambu. Eżatt. Jitolbu u jistennew. Tajjeb. 20 sena. Jiġifieri dawn huma s-sitwazzjonijiet anke li ħani tolbu ftit. Thank you. Mulej Ġesu. Mulej Ġesu. Tejċejt, sinjora. Thank you. Idħol fl-ispirtu. Qed nippreżentalek din il-familja bil-weġġat kollha tagħha. Qed nippreżentalek lil waħda jew tnejn mit-tfal tagħha li jixtuqu jkollhom tarbija. F'idejk Mulej Ġesu. Inti lil Marija lil ommok. Bħala sinjal għalla ta' l-Elizabetta li ma setax ikollha tfal. Għax għal-alla ma jistax, għax għal-alla xejmu impossibli.
qed inriskulek din il-koppja jekk hija rrida tiegħek. Aħna qed nafdaw f'idejk imma qed nitolbuk fiduċja sħiħa b'umiltà. Ma aħna qed nippretendu xejn, Ġesù. Imma biss nafdawk ix-xewqa tagħna ilha hija li jkun hemm tarbija u l-mulej ibierek lilek u lillulietek isem ta' Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santo. Amen. U kompliku maquda magħna f'dar Rosario li sejjerna minn intenzjoni speċjali għall-familja tiegħek. Kun imbirka, Sinjura. Grazzi ħafna tal-li ċempilt. Grazzi. Forsi l-aħħar żewġ telefonati għax qed nindunaw li l-ħin b'daqqa waħda ma nafx kif ġera. Tajjeb. Mommi qegħdin nitkellmu? Hello, jiena Fadja. Ejdinna. Anaka, jiena 30 sanin u mitet li uħti b'kanser. Kellha 30. Hello. Qed nisimak, qed nisimak. Jiena 30 sanin u. Baxxi s-set tat-televixin. Għax inkella ma tismaniex. U nitkellbisa ħadd naqkontri il-mommi. Għax qed tgħallu. Ma imbaxxijak. Kompli, kompli. U ħadd naqkontra l-bambinin għax qed tgħallu għax konna miġburin u ma qogħdin flimkien qed tifridna intej. L-aħjar ma konniex ħbieb ma xuxin. Insomma, u mbagħad kont l-beda ngħid il-qassis hekk għalli ħamadlik għalli l-bambin li mur ġoġnin. U jara l-izbaħ fjura u jaqtaħħa. Għalli uħtu kienet waħda minnum. Umbat errejt u dan, umbat raġan għalali. Isgħaw, kif il-di għandu kondizjoni. Li ma jistax jaddi l-u ġifiru ġiħol bieddi ta' bis. U jinn 5 snin tolbu l-alla. U issa kont nagħdlu jekk trid inti, issa għatlu mulej ħanħalli f'idejk, jien anke hekk meta mmut jien tfejgu ukoll inkun kuntenta. Imma f'daħ. Nafdaħ jo lej nafdaħ issa u darba minnhom ta' 7 snin. Kellu mikrobi f'saqajr u kien hemm kurċi fis kif dħalt l-isptar. U għatlu mulli, għajat n-għedan uffrijuli, jekk inti tridu ħudu, najt li ħallajtu l-inga u dik 7 snin. U kien il-mirja, għadda inti taf xinti taħt, għatlu jgħatlu da mux taħna telefonna. Imma u mbata għanna jbira kaddilu. Aha, taħra kemmi talba, vera. Għax hija talba sinċira, talba mill-qalb. Kamedi, u konti nħossa. Vero. Immissi snin mortni għallura ħani, mux tħada kontri ħta, anka meta qablu, qablu dun il-kondizjoni, u l-ħatjali, għalti jak qablu, jak qablu. Sinjura, għalix mort l-ura, mara tajba bħale. Umbat ħanka, umbat kod najdilom, tajdu li xiek, għax kiku mari ċi qabba, jti għal l-ittifelti, ma kiex, da xini nħosti, meta najd, għax tijaj, nħosti jett nixtieq id-deni fuq ħaddieħor. Fimtek, fimtek. Kemm inti sinċira, Sinjura, il-mulejjek, kelmuh sinċira l-Ġesu. Imma mbagħad tafdawh. Ja, jiena ħan nitkellem il-veta. Jien minn dakinhar toqti u mbagħad qatt ma ħadd kontra tiegħu. Proset, proset, kemm qed tgħallimna, Sinjura qed tgħallimna ħafna. U jien bataqt ħafna mitek joħti ma' accident. Oħra? Il-bajndi tal-kanser. Eżatt. Mitek li t-tifla toqti. F'mejlum il-laħwa. Accident, trebda majtin. Għalek, nafda. U jien ma nisaj kolli l-kbira, mita tommi. Il-laħwa. Ma insomma, issa dak għaddejtu. Afdaħ. Issa nibda nħares il-qoddina. Proset, proset, qed tagħtina l-ikbar tal-ima, Sinjura. Il-mulej bijek, nieħdu pjaċir nisimgħu il-kummenti tiegħek. Ġempel. Kun imbirka. Thank you. Santo. Amen.
Etndunaw li dan is-seġġett li preżentajna llum kemm huwa suġġett reali ħafna. Ma qegħdin nitkellmu? Marija. Ejdina Marija. Jiena qarbla. U dejjem nitolbu l-bambi. It-tad daqa neqlu. Naqla t-tad. U ġiri ma naqtax. Eżatt. Ma noħodx kontrollax ma tagħniex. Proset. U l-grazzi naqlhom. Meta ma nkunx qed nistennihom qal. Veru, hekk jiġri hekk. Nitlu dejjem u netara ngħidli anħar il-mulej bibi. U darba minnhom ir-raġel ħaj insallu eksident bejn inżela tal-magna. Il-magna d-dur. Il-laħwa? Il-madonna s-sejtu. Ma bieħi. Għalli d-dur liħaj. Għalli d-dura għanod. Bada kontrana xpa. Ma għalajti. Forsi grazja darba. Ekko. Jew talba. Proset, proset. Verament. Napprezzaw anke il-komment tiegħek u l-esperjenza tiegħek u l-fidi tiegħek. Kompli, kompli itlob, kompli itlob. U itlob għalina, itlob għalina l-kwal. L-anġlu tal-la, meta jkun ġejja l-ġurnata, ejlu tini ġurnata tajba. Proset. Kun ġej il-lejn, għatini il-lejn tajba. Tajjeb. Għalli fidejna. Proset. Tħoss dik il-relazzjoni tiegħek kontinwa ma. Ma ġesu, ta' daku għattalb. Kun imbirka sinjura u etna u dupjaċi li ħajkonna nal u l-axħar wahda fada l-axħar telefonata għaratija. Grazzi kun imbirka, l-axħar telefonata. Mami għedin nitkellmu? Hello, father. Jina jili nitlaqba, nishtiq niqaw, jina jili nitlaqba 20 sena għal nishtiq grazzja, ma' tajċ qalbi. Xiena nemmen li jalla tani ħafna affarijiet bih. Siġi diġa moħħi li noħodha kontrolla. Proset, proset, ekku. Però llum ħadd ferħa ta' vera ħadd ferħa għax qed nitlob għall-koppja miż-żewġa. U kienu waslu separament u sejn illura. Issa ma altri llum altri. Għalli jisom għamlu passi l-qoddim. Dejo, grazzi mkopju nitolbu għal-jom u anke fil-Rużarju għan nitolbu ħafna għal-jom. Tajjeb għahna. Tlaq tu vera ringrazzajt il-mulej għalli jaxillum għamlu l-ewel passi jisom ġejjina. Ejja, ejja, proset. Etna għadu pjaċir, jitolbu. Jitolbu, jitolbu. Ta' għan ringrazzjaw ħafna sinjura u. Fader zbajra. Fader nari l-ħat fil-qoddisa għalinna. Għalinna min għamel il-salvereġina għamela. Għax kien jaf nifd id-dinja għaw id-batija għalinna. Muxek? Għadmuħ. Muxek? Ekku. Ġifiri għanna ma nistennew xaffarit, tajba nsenitina tajba najdu lu grazzi. Muxek? Ekku. Għax tinsiex, iktar ma jġuħzina, ħajfatti unna mbek bit-tajjeb, għallora jaqbilna. Tajjeb, Kun imbirka sinjura l-mulimijak dal-waqt għan nifsimaw ma l-ewel l-intenzjoniet kolla ta'kum li jintom battuna għallim batti naqdu kolla fl-imkien fit-talba ta' Rużarju. Nsolmilkom daħlunna dawn il-telefonati. Mara tixtieq talb għal-persuna li waslet fl-aħħar ta' ħajjita. Mara minn San Juan. Tixtieq talb għal dawk li kellhom aċċident bil-karozza nhar l-erba. Raġel għandu bżonn talb għal student li għandu l-eżamijiet diffiċli biex imur tajjeb u talb ukoll għal morda kollha. Mara miż-żejtun titlob għall-oħta għax ma titkellimx minħabba ċirkostanzi ta' mart. Mara tixtieq talb għal dawk li jinsabu l-ħabs biex ma jitilfux ruhom. Mara minn ħaż-żabbar tixtieq talb għal nipotijiet biex jikkonvertu u jesqu lejn Alla. Nitolbu għal mara minn l-isla biex nitolbu għal familja kollha, speċjalment għal Mary minn ħaż-żabbar. Raġel miż-żejtun jixtieq talb għat-tfal
u għannepotijiet. Om minħa zebbuċ tixtieq talb għal-tifel għax għandu bżonn ħafna kura. Persuna mill-Baħrija tixtieq talb għalija għax tinsab mġuwa. Talb għal-mara minn Birkirkara għax bati b'depression. Nitolbu għal-koppja minn Taġorni u għall-lom ir-raġel minn Birkirkara. Nitolbu għal-mara minn Ħaż-Żabbar biex ma titlifx il-fidi. Mara minn Żejtun tixtieq talb għall-oħta. Mara minn Taslima tixtieq talb għall-familja biex isseħħ il-paċi fil-familja. Mara mill-Belt tixtieq talb biex ikollhom riżultati mediċi tajbin. Persuna minn Ħalaxa tixtieq nitolbu għal Thomas minn Buġibba. Persuna minn Rabat tixtieq nitolbu għalija u għall-familja kollha. Om tixtieq talb għall-Bina għax għandu breakdown. Persuna minn Ħal-Qormi tixtieq tirringrazzja l-Alla u l-Madonna għax kien l-isptar bil-Covid u ħareġ u fieq. Mara minn Birkirkara tixtieq talb għan-Netto Sajt u Luċjano Kakija. Nirringrazzjakom ħafna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Issa l-moment tat-talb. Nafdawkom għalejn. Qed nirreżqulek l-intenzjonijiet ta' dawk kollha li ċemplu. U ta' dawk kollha li jridu jċemplu u ma ċemplux. Nafdawk, Ġesu. Nafdaw kollax fidejk. Fidejn il-ħnina. Għad-disa tijak. Inti titħol għalina, Marija. Għalek sejri nitolbuk.
bit-talba tiegħek. Sirna li inti f'ismawiet, tqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzi mamli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija, Marija, issaw fissija tal-mantana. Gloria l-Missi li bennu l-Spiritu Santo. Ifkem il-bidu s-saldejem, jibqaldejem, tadejem, jena nemmen falla wieħed il-Missi li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. U f'Ġesu Kristu bnu wieħed sina, kien inkonċebut mill-Spiritu Santo. Twilet Marija Vexni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu. Salbuħ mietu difnu, iżel limbu ma' tlet juma bi pelewiet. Tal-ef ismawiet qiegħed inaħta l-imin tal-Missi li jista' kollox. Minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin, nemmen fl-Ispiritu Santu. Jisjam qazza Kattolika, xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawmu mill-iwiet, fil-ħajja ta' żmien ġej. Amen. Alla tagħna, sma tal-tagħna li sejna wieqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina inti omna, għalik isma tal-b tagħna. Ġesu twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek jaffrinna nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwe kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn jenina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Għamel orazzjoni fl-Or tal-Ġetsemani u werq l-ara tat-tem. Sirna li inti f'ismawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semejda fl-art. Ħobżna ta' kull jum ma tina llum. Aħfrinna dubitna f'tal ma naħkulli ruħatija li. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, l-Papalina, issaw fissija tal-mantana. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, l-Papalina mit-tibi, issaw fissija tal-mantana. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, l-Papalina mit-tibi, issaw fissija tal-mantana. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Bilek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, l-Papalina mit-tibi, issaw fissija tal-mantana. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Bilek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, l-Papalina mit-tibi, issaw fissija tal-mantana. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Bilek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, l-Papalina mit-tibi, issaw fissija tal-mantana. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, l-Papalina mit-tibi, issaw fissija tal-mantana. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, l-Papalina mit-tibi, issaw fissija tal-mantana. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, l-Papalina mit-tibi, issaw fissija tal-mantana. Slim għalik, Marija, bi grazzi minn wieħed mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa.
imbirak il-frott ġiftiħa ġesu. Addisa Marija u Malla. Lopalina mitinbi. Is-sofissija tal-Mortana. Gloria l-Misir u l-Liban u l-Spiritu Santo. Kif il-bidu s-sawdejjem u jibqa dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina inti jomna. Għalik isma tal-btana. Ġesu tulet għalina rridu kumbni tempħana. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna. Ħarisna minn-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kolla, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ikkonsidrawni kontemplaw tieni misteru tal-patija. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut ma' kollanna u magħha kien iflaġellat. Issirna jien tibisma' wien titqaddes ismek tiġi saħtnatek, ikun li trid inti kif is-semgħek din l-art. Ħobżna ta' kuljum għatina għallu, ħafrinna d-dubietna, għalma naħfru mill-minuħati għalin. Daħħalni fi tiġrija, żdeħ l-isna mid-dejni għandna. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, is-sofissija tal-Mortana. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin. Is-sofissija tal-Mortana. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin. Is-sofissija tal-Mortana. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin. Is-sofissija tal-Mortana. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin. Is-sofissija tal-Mortana. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin. Is-sofissija tal-Mortana. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin. Is-sofissija tal-Mortana. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin. Is-sofissija tal-Mortana. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin. Is-sofissija tal-Mortana. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin. Is-sofissija tal-Mortana. Gloria l-Missir, il-Liban, l-Spiritu Santo. Kif kien mibidu s-saw dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina inti jomna għalik isma tal-btana. Ġesu tulet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkuntemplaw it-tielet misteru tal-batija. Ta' Sidna Ġesu Kristu, ġimlibbes il-kuruna tax-xewk fir-ras qaddisa tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna d-dubietna bħalma aħna nafru minuħati għalina. Daħħalniex fi t-tiġrib iżdeħ l-isna mid-dinja amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, is-sofissija tal-Mortana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, is-sofissija tal-Mortana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, is-sofissija tal-Mortana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
Un birek il frott al ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina midin bi, issa uffissija tal-multan, amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimnija l-mulejmijek, un birka jinti fost il-nisa. Un birek il frott al ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina midin bi, issa uffissija tal-multan, amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimnija l-mulejmijek, un birka jinti fost il-nisa. Un birek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina midin bi, issa uffissija tal-multan, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, birka jinti fost il-nisa, un birek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina midin bi, issa uffissija tal-multan, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, birka jinti fost il-nisa, un birek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina midin bi, issa uffissija tal-multan, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, birka jinti fost il-nisa, un birek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina midin bi, issa uffissija tal-multan, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, birka jinti fost il-nisa, un birek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina midin bi, issa uffissija tal-multan, amen. Gloria del Messir, dell'Iben, o dello Spirito Santo. Dice men vedo, saudeiem, i padeiem, tadeiem, amen. Maria Santissima, urina l'inti omna, alichisma taltana, Gesù tu ere talina, di te cumbini dem palla. O Gesù ti e affrenna d'nubitna, harisna minnarta l'inferno. Col genna l'erbe e quella, specialmente d'au, l'acta li ando mzon, l'ehnina tiec. Riconsideravo e contemplavo il rabba mistero tabbatia. Ta' Signor Tana Gesù Cristo, che ne condannata al meut blatia, o mob bisali penant Pilatus al Calvario. Messirna lint bismewi dit adis isme, tige sant nati, e con le tritent che fissemek di la. Qobznata kulli matina lint, affrinna ad nubietna, palma naffru li menuhati alin, la daħallix fi tigri, stihlisna middeni amma. Slema lik Maria, bil grazia mia al malemiak, imbirka ente fost in nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek ente fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek ente fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbi, issa uffissija tal-mewtana. Gloria l-Messir, l-Iben, u l-Spirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina l-Inti, u għalik, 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 għalik
وجسو تيه يحفرنا النبيل حرسنا من نار تنفي كل جنة لأيوه كل جنة من دار لأن دوم زون للحنينة تيك عبس لخ المستيرو من تعد باتية من تسين وطانة جسو كريست كين فوساني فورات لتسيات تلقوني يا بيت ندوراو كو جسو مبركو صليب كو ملتية كنت بديتنا السين علي انت في السماويت يتقدس اسمك تيجي سالتناتك يكون اللي تريتين كيف السماء دفلار خبزنا تقول يوم تينا فينا نبيتنا فالمهنا نغفر لنا خاطيانا دهانيش في تجريب سهل السنام الدنيا امين سلم عليك ماريا بجراتسي ومملية مليميك بيركا انت في وسط النساء بيرك الفروت تجفتيك جسوم قديسة ماريا ومالا فقالينا نبي السلام عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بير كاين تفوست النساء من بيرك الفرات تالجفتيك جسو قديسة ماريا ومالا تقالينا متنبي السلام في السياة تالموتانا السلام عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بير كاين تفوست النساء مبيرك الفرات تجفتيك جسم قديسة ماريا ومالا اطلب علينا من تنبي السوف السياة الموتانا سلم عليك ماريا بجراتسي مملية المليميك مبيرك انت في وسط النساء مبيرك الفرات تجفتيك جسم قديسة ماريا ومالا اطلب علينا من تنبي السوف السياة الموتانا سلم عليك ماريا بجراتسي مملية المليميك مبيرك انت في وسط النساء انبيرك الفرات تجفتيك جسوم قديسة ماريا ومالا تقلينا من تنبي السوف السيئة تنبي سلم عليك ماريا بجراتسي مملية مليميك انبيرك انت في وسط النساء انبيرك الفرات تجفتيك جسوم قديسة ماريا ومالا تقلينا من تنبي السوف السيئة تنبي سلم عليك ماريا بجراتسي مملية مليميك انبيرك انت في وسط النساء انبيرك الفروت تجفتيك جسوم قديسة ماريا ومالا تقلينا من ذنبي السوف السيئات الموتانا سلم عليك ماريا بجراتسي مملية مليميك انبيرك انت في وسط النساء انبيرك الفروت تجفتيك جسوم قديسة ماريا ومالا تقلينا من ذنبي السوف السيئات الموتانا سلم عليك ماريا بجراتسي مملية مليميك انبيرك انت في وسط النساء انبيرك الفروت تجفتيك جسوم قديسة ماريا ومالا تقلينا من ذنبي السوف السيئات الموتانا سلم عليك ماريا بجراتسي مملية مليميك انبيرك انت في وسط النساء انبيرك الفروت تجفتيك جسوم قديسة ماريا ومالا تقلينا من ذنبي السوف السيئات الموتانا جلوريا للمسير وللبن وللسبيتو سانتو بدون سوديم والديم تديم ماريا سانتس مورينا انتي يومنا لك اسما التالبتانا جسوت والهتالينا ريتكم بني دمخانا او جسوت ايه يفرنا نبيتنا خريصنا من نار تالنفرن والجنة لروح كلها سبتشا من داوك لاكتران دمزون تهنينا تيك سلف ريجينا سلم عليك سلطانا أم تهنينا هيا هلوة تماتانا سلم عليك لك نايد والشانا تروفناتي ولتيفا ليلك تنيت وهنا نبكو نفرو فدنا ويتدموخ هيا ملا فكاتا تانا دولينا دوك لينين تيك تهنينا ورينا وردان تروفنامنت جسو فرتن بيرك تجفتيك او هنینا او بیا او خلو او بجنو تلو پالینا عدیس و مالا شکونی سو اندرک لویدنا کرسوس کنت الفهم و بزنیتا بابا سینا لی انت في سماویت اتعدس اسمك تیجی سانت ناتك ویکون لی تریتی انت کفی السمعی دفلارت خب سانت کولی ومتتینا افرنا لبیتنا فالمنخفر المنوحاتی علینا دهانیش في تجری بزهرسنا من دنیا امین سلم علیک ماریا بگراتسی و مملیع مولیمیك بك انت في وسط النساء بلك الفرات تجفتيك جسوم قديسة ماريا ومالا تقلينا من ذنبي السوف السيئة الموتانا جلوريا للمسير وللبن وللسبيتو سانتو كيف كم من بدو السوديم قديم تديم امن اتي يوم مولي المستريح تديم داو تديم اتفوه يستروه في سليم امن سان جوزيب تقلب سافيا تلو بالينا ويجني قبلت وليت امالا تلو بالينا سلم عليك ماريا بجراتسي مملية مليميك
imbejer ka inti fost in-nisa. Berek il-frota l-juftijek ġesu. Għadisa Marija, maħlam ta' palina mid-imbi. Is-sawfissija ta' l-tana min. Veġni fit walit. Maħlam ta' palina. Slim għalik Marija, bi grazzi mli għal-mulej miħak. Bek inti fost in-nisa, berek il-frota l-juftijek ġesu. Għadisa Marija, maħlam ta' palina mid-imbi. Is-sawfissija ta' l-tana min. Veġni wara t-walit. Maħlam ta' palina. Slim għalik Marija, bi grazzi mli għal-mulej miħak. Bek inti fost in-nisa, bilek il-frota ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, tlopalina mit-tinbi. Is-sawfissija tal-nawtana. Gloria l-Missi li benu r-Spiritu Santo. Kim il-bidu s-saw dejjem. Jibqal dejjem ta' dejjem. Gloria l-Missi u l-Liben u l-Spiritu Santo. Kim il-bidu s-saw dejjem. Jibqal dejjem ta' dejjem. Gloria l-Missi u l-Liben u l-Spiritu Santo. Kim il-bidu s-saw dejjem. Jibqal dejjem ta' dejjem. L-Italija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternali. Ennalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ennalina. Spirtu qaddis Alla. Ennalina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ennalina. Imqazza Marija. Tlopalina. Imqazza omm Alla. Tlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbit. Tlopalina. Om ta' Kristu. Tlopalina. Om il-Knisja. Tlopalina. Om ta' Grazzja Talla. Tlopalina. Om l-Iżjed Safja. Tlopalina. Om l-Iżjed Nadifa. Tlopalina. Om Muxebba. Tlopalina. Om Blateba. Tlopalina. Om li tistħoq l-Imħabba. Tlopalina. Om tal-Aġeb. Tlopalina. Om tal-Pariri Tajjeb. Tlopalina. Om ta' min ħalaqna. Tlopalina. Om ta' min salvana. Tlopalina. Xebba kollu kaqal. Tlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Tlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Tlopalina. Xebba kollok seta. Tlopalina. Xebba kollok nina. Tlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Tlopalina. Mera tal-Qdusija. Tlopalina. Tron tal-Erf. Tlopalina. Bidu tal-Ferħ tagħna. Tlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Tlopalina. Amara ta' kull grazzja. Tlopalina. Amara ta' kull tieba. Tlopalina. Warda mistika. Tlopalina. Tori ta' David. Tlopalina. Tori ta' Lavorju. Tlopalina. Dar ta' Deb. Tlopalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Tlopalina. Bib ta' Seba. Tlopalina. Kewba ta' Filodu. Tlopalina. Saħħa tal-Murda. Tlopalina. Ken tal-Midinbin. Tlopalina. Faraħ tal-Imniktin. Tlopalina. Ajnuna tal-Insara. Tlopalina. Sultana tal-Anġli. Tlopalina. Sultana tal-Patriarki. Tlopalina. Sultana tal-Profeti. Tlopalina. Sultana tal-Apostli. Tlopalina. Sultana tal-Martri. Tlopalina. Sultana tal-Konfessuri. Tlopalina. Sultana tal-Vergini. Tlopalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Tlopalina. Sultana mnisla minnaj l-ewwel tebgħa. Tlopalina. Sultana mtellassema. Tlopalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddis. Tlopalina. Sultana tal-Familja. Sultana tal-Paċi. Tlopalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Afrinna tobuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Smana tobuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Għalina. Nitolbu. U Alla. Nitleriet li ma tħabbira tal-Anġlu. Li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk. Lilna li nistqarruha u malla. Nikunu mejunim mit-talb tagħha. L-istess Kristu sidna. Kunu qegħdin nistennewk mulej. F'dan l-aħħar momenti sabiex nitolbu l-Ispirtu Qaddis tiegħek. M'aħniex qegħdin nippretendu li tagħtina l-Ispirtu. Imma qed nixxemmu. Qed nafda kollox f'idejk. Għax int stess qed tenna. Kull ħaġa li titolbu l-missieri f'ismi jien nagħmilha. Inti taf, Ġesu. Kemm għandna bżonn l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex isabbarna. Tagħtina l-erf. Tagħtina l-Ispirtu tat-talb. Dawk id-doni kollha tiegħu. Ejja Spirtu.
ادخل لينا انت ماريا، اتنفذوا ليلك او قلفتن التلبة. افتحوا ايديكم، من يستينزل الكوبتيخ الشندم الاسبيرتو عديس مسيرتين في اسم جسو خود الاسبيرتو عديس ينزل فوق ديك المحبة ديك القدوسية ديك الفارتة ديك الهلاوة هي سبيتو عديس نفتخو قلبنا عليك اشتيقو لتنزل فوقنا فدن الليل تنتنا بصندك وكمبليتينا الجراتسي كلها تياو الدوبيو فينم الدوبيو نخيونا وتينا الفيدي فينم الآقة أتينا الفريتا فينم الفرديت أتينا العادة فينم الدنوب غلق فينا الانديمة المخفى فينام الجبديت الجسم الباسيونيات الوقات أتينا السفا فينام التهويت الكوروزيوني الكذبة أتينا السمبليشيتا الأرمونية والفريتا فينم الألبيبسا فينم السوبرفيا والإغويزمو أتينا لوملتا في اسم يسوع خودو لسبيتو أتيس كومبلياتي كوم الدوني كولا تياو لاف فاما كونسيل اوا شيانزا بيتا وبيزاتال نفدا وكولا جيسو فيديك إباتنا لسبيرتو أتيستيك فتان الليل لجي فوزنا أنا نزوك ما قلبنا ونلقاك Speed.
Watina mulej Gesù, il-barka, għattijissa tijak, nitolbu. U għalla li f'dan il-sagrament għal-ħġeb, għalejtina t-tifkira tal-passjoni tijak. Għattina nitolbu klin imu misteru tal-ġisem u t-tem tijak. Dak li nħossu fina bla jeda, dak li repetinna l-fidwa tijak. Li teħiċu s-salta. Al dejjem ta' dejjem. Amen. Birek li semm imqaddes tiegħu. Birek Ġesù Kristu veru Alla u veru bniedem. Birek li semm ta' Ġesù. Birek għal-qalb imqadsa tiegħu. Birek id-dem għażiż tiegħu. Birek Ġesù fis-Santissimu Sagrament tal-Altar. Birek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Birek għal-biru Alla Marija Santissima. Birek għal-imqadsa Makulata Konċessjoni tagħha. Birek il-lum l-għu s-saxha fil-sema. Birek l-Santa Maria Vergine. Birek San Giuseppe Arusta s-sismu taħħa. Birek Alla Frangel għadisin kolla tijam. Fahru mulli jintom ġnus kolla. Aċbira jitubit umana. Gloria l-Missir li ben u l-Spiritu Santo. Kim bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kum. Iberekkum għalla lista kolla x-missir u li ben u l-Spiritu Santu. Morru weċu fil-paċi ta' Kristu. Għal dawk li jikunu għedin isegbu il-program tagħna, minix qed ngħid biss il-program ta' television imma fil-postijiet fejn kunu il-ġimgħa d-dieħla mill-ħadd nkunu ħażabbar fil-Knisja ta' Salib Imqaddes fis-sitta ta' filgħaxija. It-tnejn nkunu tas-Samra it-tnejn u tlieta fil-Knisja tas-Samra il-Ħamrun fis-sitta ta' filgħaxija. L-erba' nkunu fil-Knisja tal-Axbiex ta' San Ġwan ta' Salib fis-seba' ta' filgħaxija u mbagħad il-ġimgħa nerġgħu nkunu hawnhekk. Il-mulej iberikkom u lejli tajjeb li kulħadd sem ta' missier tal-Iben tal-Ispiritu Santo. Amen.